Sorry, Awi, trit, x'qed tagħmel? trit. Il-pusher ta' toilet paper. Ejja, Ej, trit toilet paper. Għax peress li s-sidien mumiex jitfaw il-toilet paper fil-barijiet, qed ikun aħna l-pusher sara għandek roll €2 jew bil-biċċa 50 cents. sewa, u tbieħ. U femni bħalissa tinbiħħom hekk għax jekk jiġi fi 11 tal-billejl issa jibdew jirrankaw. Hemmhekk anke €10 ġieli ġib ta' roll. Il-madoffi, €10 soli. Tkun fil-ħara tħallasom hi. Nimmaġna Żgħol tħallasom. u kuntent b'xogħolok. Jien għandi l-istabilta u għandna l-job security. Sakemm in-nies jibqgħu jaħraw dejjem ħajkun hemm bżonna. Aħna u tal-funerali l-istess ħaġa hi. U tajt għaliex is-sidien ma jitfgħux tal-paper fit-toilet. Ma nafx u ma jinteressanix anzi aħjar għalina għax hekk għandna xogħol li tittamel tittoqgħod naqattem bil-pulizija x'qa perikoluż għall-biċċa. Ejja, għaliex mela legali. U li qabduni berbarollijiet qabduni. Qabduni kif tant ippanikjajt li dak il-ħin ħrajt taħti. Imma ġitni tajba ġentulhom għall-personal use daw tara. Issa jienet, ara dan servizz lejn is-soċjetà għax jekk ma jkunx hemm inti, se jużaw in-nies. U n-nies li jsejbu jużaw mbagħad. Anke gazzetti ġieli battom jużaw. Il-kulħadd, it-Times, l-ar l-oħra ma dik il-gazzetta t-torċak. Kemm taħraq dik.